Hekk kif għaddejn l-aħħar preparamenti għal waħda mill-akbar konferenzi li ospita pajjiżna Sigma Europe li tattira id-dinja tal-iGaming u tilqa' eluf ta' delegati, One Use ħal opportunità iżur il-Malta Maritime Hub fil-Marza fejn għattini darba se tkun qed tittella din il-konferenza massiċċa. Hemmhekk One Use iltaqa' ma' Gunter Mikallef De Cesare, iċ-Chief Logistics Officer ta' Sigma fejn ma naqasam l-ammont ta' ħaddiema li hemm jaħdmu biex mit-11 ta' Novembru il-konferenza tilqa' l-eluf ta' delegati li mistennija attendu inkluż personalitajiet magħrufa madwar id-dinja. Għandna il-fuq minn 1200 ħaddiema. Nhar il-ġimgħa ħajkonna another nasib 600 ruħ hawnhekk jaħdmu. Jiġri fl-aħħar tal-ġimgħa jkollna 2000 ruħ hawnhekk ħaddiema jmastru daxxi, jiġri nies ta' kwalunkwe tip ta' professjoni hawnhekk. Tkellmu wkoll magħna Godwin Karwana u Damien Casapinta minn Sajnit u Casapinta Design Group rispettivament flimkien qasmu s-sodisfazzjon li qed jaħdmu fuq din il-konferenza tant infittxija ma' bosta delegati mid-dinja tal-iGaming. Aħna jidna nissapportjaw Sigma mill-2014 l-ewwel edizzjoni ħar sin ilu, kienet b'xi madwar 40 esebitur u matul is-snin Sigma offritilna sfida u opportunità li nibqgħu ninvestu fil-kwalità tal-stands u biex inlaħqu mal-livell ta' Sigma li kien qed jola sena wara sena u tikber. Ħidma kontinwu ġifier nagħmlu shifts lejl u nhar ma neqfux. Race against time u bħalissa ġifieri l-ħin huwa limitat ħafna. Il-ħaddim huma li huma ġifieri nippruvaw nagħmlu mill-aħjar biex nispiċċaw fil-ħin. Mikallef De Cesare tem jistqar magħna l-importanza li għandhom ħaddiema u kumpaniji Maltin biex itellu din il-konferenza u jħallu esperjenza tajba fost kull min se jżur Sigma. Kellna bħala kumpanija kellna bil-fors indaħlu servizzi so daw, so elettriku, so internet u daw ovvjament kollha bil-forts ta' teams Maltin li ġew hekk u kif qed taraw fuq għandna ħafna xogħol li huwa perikolus ukoll għax qegħdin foli ta' 10-20 meters biex nagħtu servizzi l-eżwituri kollha.